Il-ġenituri Maltin iħossu li huma familjari ħafna mat-tilqim maħsub biex uliedhom jevitaw ir-riskju ta' bosta mart. Iżda meta affaċċjati b'lista ta' mart u riski marbuta miegħu għal dawk li ma jeħdux it-tilqim, ftit huma dawk li kapaċi jwieġbu. Dan ħareġ minn studju li sar fuq l-attitudni u l-arfin tal-ġenituri dwar it-tilqim li d-dettalji dwaru kienu pubblikati fil-ġurnal mediku The Synapse. Studju li għaldaqstant jissuġġerixxi li tista' teżisti l-perċezzjoni żbaljata fost il-ġenituri, ġenituri li jaf qed jagħmlu deċiżjonijiet infurmati inqas milli jaħsbu. Mitruba jikkummentaw dwar ir-raġunijiet għalfejn ma jagħtux ċertu tilqim lit-tfal tagħhom b'mod partikolari dak li mhux fl-iskema ta' servizz tas-saħħa pubbliku. Ir-raġuni ewlenija kienet li huma ma jkunux jafu b'dik it-tilqima partikolari. Ġenituri oħra esprimew tħassib dwar l-effetti sekondarji li jistgħu jġibu magħhom ċertu tilqimiet. Fil-fatt, l-artiklu jinnota kif l-effett pożittiv tat-tilqim fuq il-ġenerazzjoni tal-ġenituri ta' bħalissa jista' jkun li qed wassal biex mhumiex konxi tar-riski li jista' jkun hemm jekk ma tingħatax it-tilqima. Għalhekk jitħassbu iktar fuq l-effetti tat-tilqima milli tal-marda. 81.2% tal-ġenituri ifittxu għall-informazzjoni dwar il-programmi ta' vaċċin li jagħtu lit-tfal tagħhom qabel jiddeċiedu. Dan jagħmluh billi jistaqsu l-pedjatra, it-tabib tal-familja jew inkella online. 3% biss jistaqsu l-ispiżjar. Dan l-istudju li ħareġ irtieġa tiktar tarif wassal biex inħoloq is-sit elettroniku ta' tilqim.info maħsub biex il-ġenituri u l-professjoni medika ikunu marfa aħjar dwar is-suġġett.